Illum nagħmlu tifkira ta' Santa Elisabetta. Dak li nafu fuq Santa Elisabetta ġej mill-Vanġelu, mill-ktieb ta' San Luqa, mod partikolari. Fil-ktieb Elisabetta hija t-tifla ta' Aaron, il-mera ta' Zakkarija kif ukoll il-kuġina tal-Verġni Marija. Zakkarija kien xewqan ikolhom it-tfal. U meta mar biex jitlob fit-tempju, kellmu l-Anġel Gabriel u qallu: "Tibżax Zakkarija, it-talb tiegħek instema'. Il-mara tiegħek Elisabetta se jkollha tifel u ħassemmih Ġwanni." Għal dal-kliem Zakkarija kien xettiku billi mara tiegħu kienet anzjana. Għal dan Zakkarija immuta sakemm il-profezija seħħet. Waqt it-tqala ġiet iżżur Elisabetta il-kuġina tagħha Marija u malli tgħanqu it-tarbija tagħha qabżet fil-ġuf. Mimlija bl-Ispiritu Santu, Elisabetta proklamat lil Marija: "Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġini dan li omm il-mulej tiġi għandi?" Għaxara, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva, ħinja dik li emnet li seħ kull ma bagħad jgħidilha il-mulej. Marija baqgħet ma' Elisabetta għal 3 xhur. Wara li Marija marret lura d-dar, Elisabetta weldet tifel u semmitu Ġwanni. Dan it-tifel kien magħżul minn Alla li jkun Ġwanni l-Battista. Wara dan, Elisabetta ma tissemmix aktar fil-Bibja. Elisabetta tissemma ftit f'ħod boħrajn imma mhumiex meqjuma mill-Bibja.